Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 5 ta' Frar, il-Knisja tiċċelebra l-ħajja ta' Santa Agta, qaddisa żagħżugħa u waħda mill-patruni ta' Malta. Nilqakom għal din il-quddiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fis-silta tal-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar il-kuraġġ u l-martirju ta' Ġwanni l-Battista. Illum, bl-interċessjoni ta' Santa Agta, li bħal Battista baqgħet soda sal-mewt fil-fidi u fl-imħabba tagħha lejn Ġesu, ejna mulej nwarbu minna dak li huwa ħażin u naħdmu għall-qdusija. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant'Agata, waħda mill-patruni ta' Malta. Sant'Agata twildet fis-Qallija ktax Katania fis-sena jaħsbu fis-sena 231 u dedikat ruħha, konsagrat ruħha lill-Alla ta' età żgħira bħala verġni konsagrata. Imma kien hemm diversi nies iriduha fosthom bniedem tal-poter wieħed Quintianus illi għamel minn kollox bis-sewwa jew bid-dnewwa biex jipprova iġala tiżżewweġ lilu u jirrifjutat. Bid-dnewwa wkoll għaliex tortura minn kull tip ta' tbatija għaddiet sakemm mietet martri ta' 20 sena. Sant'Agata hemm devozzjoni kbira liha speċjalment Katania, ma wkoll aħna f'pajjiżna nitolbu aħna u nagħmlu t-tifkira tagħha illi nitalmu mix-xhieda tagħha li taċċieda daqshekk qawwija ta' fidi u li jingħad li fl-aħħar mumenti qalet bħala talba mulej inti dejjem ipproteġġejtni sa mill-ewwel mument tal-ħajja tiegħi u komplejt tkun miegħi dejjem fit-tbatija issa ilqa' ir-ruħ tiegħi. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina mulej il-maħfra ta' dnubietna talb tal-Verġni u Martri Sant'Agata li dejjem sabet grazzja quddiemek għas-safa ta' ħajjita u għal-qawwa li wriet fil-martirju tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Sant u Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, ħatibqa' magħkom l-imħabba tal-aħwa. Tinsewx tilqgħu lill-barranin. Minħabba f'hekk xi wħud laqgħu l-anġli bla ma kienu jafu. Ftakru f'dawk li huma fil-ħabs, daqs li kieku kontu fil-ħabs magħhom. Ftakru wkoll f'dawk li qegħdin ikasbruhom, daqs li kieku qegħdin ikasbru lilkom f'ġisimkom. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fġieħ minn kulħadd u s-sodda taż-żwieġ bla tinġis, għax Alla qatt jagħmel ħaq miż-żina u mill-adulteri. Tkunux mogħtija għar-reba tal-flus, kunu kuntenti b'dak li għandkom, għax Alla stess qal: jien min jista' nħallik,
anqas nitilqek. Għalhekk nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija, il-mulej l-għajnuna tiegħi, jien ma nibżax, x'jista' jagħmel li bniedem. Ftakru f'dawk li jmexxukom, dawk li waslulkom il-kelma ta' Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjithom, imxu fuq l-eżempji tal-fidi tagħhom. Kristu u dak li kien, fl-imoddi, issa u għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk l-eżerċitu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk il-gwerra tqum kontrija, jien nibqa' qalbi qawwija. Ngħidu flimkien, il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Għaxu jaħbini fl-għarix tiegħu, meta nsib ruħi fil-għawġ. Jistorni fis-satra ta' daru, fuq blata fil-għoli qedri. Ngħidu flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx blera għaddej tiegħek. Int l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix. Ngħidu flimkien, il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Dawk li jsimgħu l-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien is-Sultan Erodi sema b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi ħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba fekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sema bih qal Ġwanni l-Battista li jien tajtlu rasu u qam mill-mewt. Għax kien Erodi stess li bagħat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja martħuh Filippu billi kien iżżewwiġha hu. Għax Ġwanni li l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżżomma int il-mara ta' aħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu lill-uffiċjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot il-Erodi u l-mistednin tiegħu. Is-Sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha wħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet
u marret tistaqsi lill-omma tgħidx nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbita dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan, talbitu qaltlu irridek issa stess tagħtini Ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket tal-aħħar is-sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak maru qatalu rasu fil-ħabs, imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semmu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Hija paġna ta' niket u makabra di li għadna kif qrajna dan ir-rakkont tal-qtil ta' Ġwanni l-Battista. Mhux biss għax inqatel imma il-mod vili li bih inqatel u anki l-idea li taqta' rasu ġiba fuq platt tqabdek il-bart. U meta tiftakar li dan kollu sar biex tikkuntenta mara illi kienet tobodu għax kien jgħid il-verità u li din ġalet lit-tifla u li raġel tagħha li kien jaf smajna fl-Evanġelu kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni. Ma rridx illi joħroġ taħmar għal-kelma li ta' u meta tiftakar dan kollu titkexkex. Il-ħajja tal-bniedem ma kienet tiswa xejn. Ġwanni l-Battista għadda minn dal-martirju għax kien bniedem ta' kuraġġ u ta' fedeltà fil-missjoni tiegħu. Qatt ma beża jgħid il-kelma tal-verità anki lil min kien dak iż-żmien fil-poter. Kien jgħidlu l-Erodi ċaru tont int ma tistax iżomma int il-mara taħuk. U baqa jitkellem ċar anke meta tefgħu il-ħabs. Seta' irraġuna mod ieħor. Seta' qal Ġwanni Battista u jien se noqgħod nħabber rasi mhux aħjar naħseb għal rasi u naħseb għal ġildi nsalva ġildi mhux aħjar inħallih jagħmel li jrid. Ma hu baqa' ċar fil-missjoni tiegħu sal-aħħar. Erodja ħasbet illi jekk taqtalu rasu billi dan kien bniedem jitkellem ħafna se ssiktu. Ma fil-fatt bil-martirju tiegħu ix-xhieda ħarġet iktar qawwija u jekk qawwi kien id-diskors tiegħu qawwija kienet ix-xhieda li ta' bil-martirju tiegħu. Da sens kien verament prekursur ta' Ġesu. Għaliex kien prekursur ġifieri li ħejjed triq għal Ġesu mhux biss fil-ħajja tiegħu, fil-predikazzjoni, imma wkoll fil-mewt tiegħu. Ġesu wkoll kellu jgħaddi mit-tbatija u l-mewt biex isalva lilna propju ħtija tal-mibeda u ta' dawk in-nies li rridu jwarbuh u jsiktuh. U għalhekk Ġwanni huwa il-prekursur ta' Ġesu fil-ħajja u fil-mewt tiegħu. Llum meta tagħmlu t-tifkira ta' Santa Agata, propju f'din il-linja ta' nies ta' martri li taw xhieda tal-fidi tagħhom propju bil-martirju ġifieri billi nqatlu dawn. Santa Agata kienet għadha żgħira għaddiet
minn ħafna torturi. Imma baqgħet tgħix f'fedeltà sal-aħħar din ir-rabta tagħha ma' Alla. U għalhekk hija eżempju sabiħ ukoll ta' xhieda li tat sal-aħħar. Llum fid-dinja kollha hawn diversi martri bħal Sant'Agata, bħal San Ġwan Battista, diversi nies illi jmutu minħabba l-fidi tagħhom. Aħna forsi d-batija tagħna tista' tkun differenti. Tkun d-batija jekk aħna rridu verament inkunu fidili lejn Alla u nagħtu xhieda tal-fidi tagħna bla biża'. Hemm iva kultant ikonna wkoll d-batija biex nagħtu xhieda verament u bla biża'. Kultant issib min jgħid imma dan sew tagħmel it-tajjeb u taqla fuq wiċċek. Din ħaġa tajba li tipprova tagħmel il-ġid u iktar issib kontrarju. Żgur li mhux sew, imma Ġesu għallimna li jekk aħna rridu verament nagħmlu t-tajjeb, nażlu t-tajjeb, se ngħaddu minn tbatija. Tbatija ħafna drabi hija l-prezz tal-ħidma tagħna għall-ġid ta' meta aħna nażlu lil Alla u nażlu dak li huwa sewwa. Nitolbuh illum, aħna konna llum l-eżempji sbieħ li rajna kemm fl-Evanġelju kif ukoll bit-tifkira qed niċċelebraw, nitolbu mulej biex jagħtina l-kuraġġ. Nelbu l-biża' fil-ħajja tagħna. Niftakru propju dak li smajna fil-kelma tal-Alla stess illum fl-ittra lil-Lut. Nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija il-mulej l-għajnuna tiegħi jien ma nibżax x'jista' jagħmilli l-bniedem. Irressu issa talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha li tolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għallimna mulej biex fuq l-eżempju ta' San Ġwan Battista u ta' Sant'Agata aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem inkomplu naħdmu għal dak li huwa sewwa u nagħmlu l-ġid anke meta ngħaddu mid-tbatija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk kollha li b'xi mod ieħor qed jagħtuhom is-servizz biex inti tagħtihom l-għajnuna ħalli jaqdu din il-missjoni tagħhom dedikazzjoni b'imħabba nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk biex tilqa' fih ħdanek il-dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidra. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn dej is-sagrifiċċju għat-tifir il-glorja ta' ismu, għat-tiġi tagħna ta' knisem qazza kollha tiegħu. U Alla taħnina blaqis birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqarret Sant'Agata sa xerdet demma għalija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Niżu ħajli mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irodulek ħajr. Għas-Sant'Agata ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-imejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Hekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek imġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti il-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u t-temm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien sienata biex mirrajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. It-temm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, insandru bil-ferħ il-qamin tiegħek, nistennewk sa tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, mafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjon u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mieqa tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fit-dawl tas-seb tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġin Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' Sant'Agata u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif allimna u kif ridna nitolbu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dobietna, ma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, issa ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dani. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittama u lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrit fija, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jintawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisqolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa mel insiru nixfu Sant'Agata fil-qawwa tal-aġeb li wrid sal-aħħar biex jisħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Ir-rodda ħajr lil Alla.
Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġener il-bih kolla wejn id-dawk li l-iktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Sienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affrilna dubitna bħama naflu mnuħati għalina, raddaħanix fi tiġrib iżdeħnisna mid-denja amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Lima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minnar tal-infern u ġener il-wih kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Is-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affrilna dubitna bħama naflu mnuħati għalina, raddaħanix fi tiġrib iżdaħnisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerewi kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfilna dubietna bħama nafrom noħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissna minnar tal-infern u ġenerewi kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħam nafru noħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santes Maurina li inti omna għalik isma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmak da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħama naħfrom naħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Maurina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina qopija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum, għaffilna dubietna bħala naħfrum naħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-data dejjem id-difuqhom. jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħnina. Kristu ħniena, Kristu ħnina. mulej ħniena, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu l-qattal btana, Kristu qattar btana. Missier Eternalla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu Qaddis Alla, Henna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Henna lina. Imqazza Marija, Itlob għalina. Imqazza Om Alla, Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob Om għalina. liżjed safja, Itlob għalina. Om liżjed nadifa, Itlob għalina. Om blateba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kiwba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarium Qaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jisaqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddijatijek mulejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' essa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irransinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Agata, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazzu Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakrukom li anke fis-sitwazzjoni preżenti il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-ħafna familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lil Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:09. Grazzi u nsemmilkom.